Il-viżjoni tagħkom se tkun il-viżjoni tagħna għall-futur. Hekk iddikjara il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch meta f'diskussjoni ma' delegazzjoni tal-ESG Alliance immexxija mill-chairperson David Xwiereb iddiskuttew il-futur ta' pajjiżna brabta mal-ambjent, l-aspett soċjali u anke il-governanza. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch sostna li l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista ta' 3 snin ilu kien infassal propju fuq il-miri tal-ESG u tenna li l-azzjonijiet li qed jieħu il-Partit Nazzjonalista se jwasslu għal Malta aħjar għal ġenerazzjonijiet preżenti u futuri. Rajna wkoll kif qed jinvolvu it-tfal, il-ġenerazzjoni futura biex jagħtu huma l-input tagħhom ta' xixtiequ jaraw fil-futur ta' Malta. Hija xi ħaġa pożittiva ħafna li aħna fl-aħħar mill-aħħar bħala politiċi ma rridux naħsbu bis-sallum jew sada, imma rridu naħsbu għal 10 snin għal 20 sena li ġejjin, li f'kull deċiżjoni li nieħdu irridu dejjem inżommu f'moħħna kif nistgħu nagħtu Malta aħjar il-ġenerazzjoni ta' 20 sena oħra. Alex Borch tenna li l-Partit Nazzjonalista qed iwiegħed li jitwaqqaf Central Logistics Pub li kapaċi joffri servizzi varji biex titnaqqas il-konġestjoni u l-emissjonijiet. U għatenna li pajjiżna jeħtieġ anke trasport tal-massa modern. Brabta mal-enerġija, il-kap tal-Partit Nazzjonalista irid investiment akbar għaż-żieda fid-domanda li dejjem qed tiżdied. Dan fil-waqt li biex verament nattiraw turisti ta' kwalità, irid ikollna infrastruttura ta' kwalità. Alex Borch saħaq li jrid isir pjanar fit-tul biex ir-riżultati pożittivi ser igawdu minnhom il-ġenerazzjonijiet futuri. Intant ma' Net News iċ-chairperson tal-Alleanza David Xwiereb tenna li s-sosten tal-Partit Nazzjonalista għal-viżjoni li qed iwasslu huwa importanti. Illum il-Malta ESG Alliance li ta' snin u nofs minn mindu bdiet kellha l-opportunità ta' għamal kap tal-oppożizzjoni ġdid u dirigenti ta' Partit Nazzjonalista, spjegajna l-mixja tagħna, spjegajna l-prijoritajiet tagħna kemm fil-fatt it-tranzizzjoni fil-bidliet ambjentali, soċjali u governanza ġibu wkoll returns li huma tajbin fuq livell ta' business u ekonomiku u ftemna wkoll li nibqgħu nixxerjaw il-ħsibijiet u l-idejat biex nippruvaw ninfluwenzaw il-policies anki tramite l-oppożizzjoni. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalascione, il-Shadow Ministers Adrian Dalija, Jerome Caruana Cilja, Ivan Castillo, Rebecca Borch, Tony Bezzina, Stanley Bezzina u Ryan Kallus, kif ukoll il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Sabin Aġus Kaburdin.